Ġejna l-istudio f'San Tanisha qabel il-parti ta' Roger Sanchez li ħajsir fit-16 ta' Lulju li ġej ġewwa Muscat Roadhouse. Aħna tajna ma' Roger Sanchez f'Ibiza f'Settembru li għadda. Looking forward kollha kemm aħna biex naraw indoqqu miegħu u anke għaliex le nieħdu gost kollha f'Ibiza. Jien nissuġġerixxi li ddum tiġu għala Roger Sanchez wieħed mill-akbar leġendi li qatt iżistgħu fid-dinja għal dance music. Flimkien miegħi, sħabi Tanisha, kif ukoll Luke Funk. Great fun, great music. Boom, boom, boom.